Orġajna ninsabu fil-laboratorju tal-Biblioteka Nazzjonali għaliex se nkomplu nitkellmu aktar dwar ir-restawr u legatura tal-kodba u dokumenti li jsir hawnhekk. Ġewwa fil-li qabel il-programm dejna nitkellmu dwar il-proċessi ta' dan ir-restawr, eżattament xi proċessi huma. Ekku, fil-fatt jeżistu żewġ proċessi ta' restawr tal-karta. Il-karta tista' tiġi restawrata b'mod manwali jew bil-magna. Issa, huwa il-conditional assessment li jsir qabel il-proċess tar-restawr li jiddetermina x'tip ta' proċess ħanużaw. Sewa, niftakrek issemmi dwar din il-conditional assessment fil-programm li għadda, però għal min forsi tilef dak il-programm forsi terġa' tispjegalna ftit xi konsisti dan l-assessment? Mela, bażikament dan huwa studju li jsir qabel ma jiġi determinat ktieb jew manuskritt jista' jiġi restawrat. Jittieħdu ritratti li juru l-kondizzjoni tal-karta u tad-dokument kif inhu, kif ukoll ritratti tal-qoxra u kif inhi legata ħalli wara li jiġi restawrat il-ktieb tiġi legata bl-istess mod. Kif ukoll issir assessjar ta' tip ta' karta jekk din tistax tiġi restawrata u x'tip ta' proċess jista' jintuża. Bażikament dak hu ir-rapport. Sewa. Tajjeb insemmu hawnhekk illi qed naraw lil Konrad Friġġieri li huwa il-fotografu li jieħu ħsieb il-ritratti ta' dawn id-dokumenti. Qegħdin f'dan il-laboratorju fejn jiġi jitmexxa minn Marko Mikallef li huwa il-restawratur ta' dawn id-dokumenti flimkien ma' tim tiegħu li għadni kif semmejt il-Konrad ukoll lil Michael Bonello li wkoll jgħin f'din il-sezzjoni. Mela, ħannibdew bil-proċess manwali tar-restawr tal-karta. L-ewwel ħaġa li aħna nagħmlu hija li nieħdu l-ħxuna tal-karta ta' dokument partikolari. Mbagħad il-karta tiġi maħsula, għandna vaski apposta jew reks fejn aħna naħslu il-karta. Fimtek sew taħslu il-karta. Sistema stramba. Tal-qalb tissemmili xi ħaġek. Ħafna jieħdu qata, però fir-realtà il-maġġor parti tal-karta tkun tista' tinħasel ma tagħmilha l-ebda ħsara. Once li l-karta nixxifniha, mbagħad naraw li ma parti mill-karta hija ħażina u din il-parti l-ħażina titneħħa. Hemm metodu titneħħa b'sikkina apposta li jgħidula l-iskarnar tal-karta u titneħħa l-ħażina. Tajjeb, skarnar anka. Ija, huma kliem tekniċi li tiġi tkun familjari magħhom se intendi jekk inti taħdem f'dan il-qasam. Però interessanti wkoll qed nitalmu anka il-jargon, il-kliem tekniku apposta. Nisimgħu ħafna minn dak il-kliem waqt il-programm. Mbagħad irridu dik il-karta li reħejna tiġi replaced. Karta apposta li tissejjaħ Japanese paper. Din il-karta importanti li tkun nofs il-ħxuna tal-karta oriġinali. U hija karta apposta li x'għandha fibri li bihom mbagħad ir-restawraturi jkunu jistgħu jqabduha mal-karta oriġinali. U jwaħħluha biex bekk tkun qed tirreplaceja dik il-karta ħażina illi aħna reħejna. Imbagħad s'intendi din teħel kollha apposta, kollha organika li tkun anke reversible. U titneħħa dik il-karta żejda biex il-karta tiġi trimjata. U dak huwa il-proċess manwali. Huwa l-ewwel pass għax il-proċess jinvolvi ħafna iktar, aħna mbagħad nimxu għar-restawr tal-qoxra u nerġgħu naqdu l-ktieb flimkien, però bħala proċess manwali tal-karta jaqaf hemmhekk. Naħseb illi taqblu miegħi illi dan huwa tarif tassew interessanti, grazzi Ġewen tal-li qed tidħol f'dan id-dettall biex aħna u t-telespettaturi nsiru nafu aktar xi jsir f'dan il-laboratorju. Aħna nerġgħu nkunu magħkom għal proċess ieħor, din id-darba il-proċess ta' restawr bil-magni.